Bil-miżura ta' trasport b'xejn għall-istudenti kollha mhux biss se jgawdu l-familji li se jfrankaw mijiet ta' euro fis-sena, iżda se jitħalla wkoll effett pożittiv fuq it-traffiku. Fil-fatt, b'din il-miżura li se tiswa lill-Gvern ma' 26 miljun euro u stmat li jkun hemm ma' 6,000 karozza inqas kuljum fit-toroq Maltin. Dan skont studju li sar brabta mal-istess miżura u li tkellem dwaru l-Prim Ministru Joseph Muscat f'kollegament telefoniku fuq One Radio. Għamilna studju għalhekk dan ftit żmien biex naraw eżattament l-effett li jista' jkun hemm u minn studju ta' Grant Thornton ir-riżulta li jista' jkun hemm sa 6,300 karozza inqas kuljum fit-toroq tagħna kif jibdew l-iskejjel. Din il-miżura li se tħaddem ukoll proġett pilota biex il-ġenituri jkunu jafu l-ħin li wliedhom rikbu u niżlu minn fuq il-van hija biss waħda minn ħolqa ta' proġetti msejsa fuq strateġija għall maniġġjar tat-traffiku. Il-Prim Ministru fakkar f'miżura oħra li permezz tagħha żgħażagħ li għandhom bejn 16 u 20 sena jużaw it-trasport pubbliku mingħajr ħlas. Pratikament minn da tibda l-iskola sa meta jkollok 20 sena, il-mod ta' kif tista' tiġi organizzat it-trasport huwa li inti ma tkunx dipendenti fuq il-karozza privata tiegħek u għalija dik hija bidla kulturali importanti ħafna għandna mbagħad l-idejat l-oħra li qegħdin diġà fil-manifest elettorali dwar kategoriji oħra tas-soċjetà bl-idea tagħna tkun li kemm jista' jkun inwassu l-ammont ta' nies li jistgħu jużaw il-karozzi tal-linja bl-ħlas. Mingħajr ma daħal fil-mertu tal-każ, il-Prim Ministru irrefera l-episodju li seħħ fl-aħħar jiem meta tifel ta' twelid tpoġġa f'parapett ta' blokk appartamenti f'Buġibba. Fil-watt li b'mod pożittiv innota l-eluf ta' offerti volontari mill-familji u koppji li mill-ewwel taw lajnuna u sansitra offrew li adottaw l-XEJN qal li l-sensazzjonaliżmu u ċertu kliem minn uħud biex jiġġudikaw ixekklu dan il-punt pożittiv. Bl-investigazzjonijiet għaddejjin biex jiġu identifikati l-ġenituri ta' tarbija, il-Prim Ministru esprima d-dispjaċir tiegħu għal mod kif hemm min qed jikkundanna lilhom biss u tenna li responsabilità hija taż-żewġ ġenituri. Għalli li dinja attitudni li turi l-mentalità maskilista li għadha tirrenja f'pajjiżna u appella għall-empatija biex minflok nikkriminalizzawhom nibnu soċjetà li tifhem u tajn lil dawn il-persuni. Ma nistgħux inkunu ma nixtieqx li nkun f'soċjetà illi ma' kull okkażjoni tittargetja lil mara li titfa' ir-responsabilità kollha fuq il-mara. Aħna rridu nitgħallmu u rridu nagħlmu lil uliedna subien il-responsabiltajiet tagħhom ma jispiċċawx fil-ftit minuti tal-att, imma jibqgħu hemmhekk għall-ħajja kollha. Il-Prim Ministru reaġixxa wkoll b'mod pożittiv għall-istatistika fl-aħħar jiem li uriet kif pajjiżna mhux biss għandu t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa għat-tieni kwart tas-sena, iżda uriet ukoll li reviżjoni fi snin ta' qabel ikkonfermat li l-ekonomija baqgħet mexja fuq l-istess ritmu pożittiv. Dr. Muscat fisser kif fi 3 xhur biss għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna il-ġid li ħoloq kulħadd ammonta għal 3,000 miljun euro. Flus li mhux biss issarfu f'miżuri bħalma hija ta' trasport b'xejn għall-istudenti u li allura se jfissru għajnuna bla preċedent għall-eluf ta' familji, iżda tnaqset ukoll it-taxxa għall-poplu Malti biex bħalissa dawk li jaħdmu f'pajjiżna u jaqilgħu sa 60,000 euro fis-sena qed jirċievu ċekk parti mit-taxxa li tħallset lura.